Fuq fom kulħadd l-istess frażi, maħniex inlaħqu mal-għoli tal-ħajja u dak li tal-gvern fil-budget kien ftit wisq. Hekk qalulna n-nies li ħamis filgħodu kienu jinsabu fil-Belt Valletta, filwaqt li għal-oħrajn il-budget tant kien irrelevanti li diġà nesewh kompletament. Għal-oħrajn l-akbar insult tibqa' żieda minima ta' €75 fil-ġimgħa li bija lanqas jirnexxilek tixtri l-iktar affarijiet bażiċi ta' kuljum bħal xirja ta' kartuna ħalib u ħobża tal-Malti. 175 li ta' fil-budget kien biżżejjed għalik? Leħi laqas xejn. Ftit wisq. Ifin, iskom mill-li ma ngulla taraħħa, ifin, għaw minn jaraħħa tajjeb, għaw minn jħadu ħażin. Ta' 175 fil-budget kien biżżejjed għalik? Nej, ma naħsibx. Għax l-għoli tal-ħajja saret iżjed minn hekk, żgur. Kuntent bil-175 li tal-gvern kien biżżejjed? Għaxċej, dol mort nixtieq tewġi pastizzi, zamni €2, kelli noħroġ 25 jiena. Aħjar minn xejn żgur. Għal-minu batuta ħaġa oħra ma jidirlix li hu biżżejjed li. Kien biżżejjed għalik li tak? Insomma. Dem tola l-ħajja, hi dem tola. Ġolli ta' €10 fil-ġimgħa l-ħajja. Meta tagħmel xirja ta' kuljum, rajt differenza għoli tal-ħajja. Il-ħajja għoliet, għoliet. Ma mbagħad tara li tagħna l-mediċini, żid il-mediċini b'xejn. Tifhem ma jistax dik kollox hu. Prezzijiet qed jolgħu. Iva stennejt iżjed. Għal 8 snin sħaħ, il-Gvern Laburista baqa' jgħid li l-mod kif tinħadem il-kola trid tiġi aġġornata, iżda xorta naqqas milli jagħmel dan. Ftit sigħat biss qabel il-preżentazzjoni tal-budget, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kien ippubblika l-aħħar ċifri dwar l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna li jurew kif fl-aħħar 7 xhur il-prezzijiet komplew jisplodu l fuq.